Bib, dan hu l-moment tiegħek biex namlu nifs ġdid għal pajjiżna. Dan hu l-moment tagħkom taż-żgħażagħ, tal-familji, tal-ħaddiema, tan-negozji, tal-anzjani, tal-Maltin u l-Awċin kollha. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt Masrelli f'Ħallija f'Jum il-Ħaddiem fejn wiegħed nifs ġdid għall-pajjiż. Determinati li flimkien magħkom verament nagħtu nifs ġdid lil pajjiżna. Malta li tant inħobbu, Malta illi tant inħobb, Malta li nixtieq nara ġawra, Malta li għandha bżonn nifs ġdid f'pajjiżna. Ħbieb, ma rridx nar iktar familji u Maltin u Awċin li jibqgħu ibatu fit-traffiku. Ma rridx nibqa' nara familji Maltin u Awċin li jistennew għal sigħat fl-isptarijiet tagħna. Quddiem il-folla preżenti, Alex Borg wiegħed li gvern ġdid nazzjonalista jkun gvern għal kulħadd. Ġala darba tatuna l-fiduċja, il-bibien ta' Kastilja ikunu miftuħin għal Maltin u l-Awċin kollha. Kull jum, kull ħin, illum irrid nintrabat magħkom pubblikament. Magħna ser taħdmu, il-bib tagħna miftuħ. Alex Borg spjega li sa mill-ewwel ġurnata ta' din il-kampanja elettorali, il-Partit Nazzjonalista kellu viżjoni ċara li tpoġġi fuq quddiem is-saħħa tal-ħaddiem. Kien hawnhekk fejn fakkar fid-diversi proposti li ħabbar fl-aħħar jiem, fosthom investiment ta' 120 miljun euro f'Mater Dei, sptar ġdid fit-Tramuntana, trasformazzjoni tal-Pawla Hub fi sptar ta' 250 sodda, sptar ġdid f'Għawdex u n-National Health Park. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem anke dwar il-proposta ta' Child Trust Fund fejn Gvern ġdid Nazzjonalista jagħti lil kull wild 5,000 euro. Bil-fond jibqa' jiżdied fis-snin ta' wara. Is-saħħa tal-familji. Għaliex is-saħħa tal-familji mhijiex biss kemm hawn ġid tajjeb, però jiddependi fuq il-kuntentizza tiegħek, jiddependi fuq il-ħin tiegħek mal-familja, jiddependi fuq is-serħan il-moħħ tal-familji tagħna, jiddependi fuq il-livell ta' għejxin tal-familji tagħna. Ħbieb, jiena rrid nara li pajjiżna ma jkollniex iktar ħaddiema stressjati u jkollhom kwalità ta' ħajja aħjar. Il-Masrelli kien indirizzat ukoll mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalascione illi insista li l-ħaddiema fis-settur tas-saħħa jistħoq ilhom aħjar. Il-viżjoni ta' komunitajiet b'saħħithom fejn il-gvern jassigura jiżviluppaw il-komunitajiet mhux jinqerdu. Il-viżjoni ta' gvern li jirrispettak u jaħdem għal kwalità ta' ħajja aħjar għalik. Tkellmet ukoll Trizjen Nattard, tfajla li qed tistudja fl-Università ta' Malta illi stqarret kif l-ikbar problema taż-żgħażagħ hija t-trasport pubbliku. U insistiet li meta stemet li Alex Borg jitkellem dwar il-viżjoni tiegħu għal mas-transport imtliet bit-tama. Bil-proposti li smajt issa, iva nemmen li l-Partit Nazzjonalista jista' verament iġib nifs ġdid. Intant il-kampanija pożittiva tal-Partit Nazzjonalista se tkompli fit-tmiem il-ġimgħa b'aktar attivitajiet u anke Masrelli nhar il-ħadd li ġej.